natukom il-lejla tajba. Nilqgħukom f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn bħala Knisja f'Għawdex sejrin flimkien nitolbu it-talba tar-Rużarju Mqaddes. Illum is-7 ta' Ottubru, tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija tar-Rużarju. F'din ix-xandira se jkunu maqudin f'xandira waħda il-15 il-parroċċa ta' Għawdex. Se nitolbu lill-Verġni Marija sabiex tieqaf magħna bħala Knisja fil-ftuħ ta' sena pastorali, ta' pjan pastorali djoċesan imniedi mill-isqof tagħna Anton Tewma. X'intom tgħidu? Il-mulej llum se jismana flimkien nitolbu t-talba tar-Rużarju. Nitolbukom sabiex tistabru bina matul din it-talba minħabba xi diffikultajiet tekniċi li jistgħu jitfaċċaw minħabba naturalment diversi kollegamenti li jridu jsiru ma' parroċċa u oħra. Anke din tista' tkun parti mit-talba tagħna lil Marija u mix-xhieda tagħna li rridu nkunu knisja waħda flimkien, knisja illi titlob f'dirajn Marija Omna. Eżis, din it-tifkira ta' Sitna Marija tar-Rużarju, ejjew nibdew din it-talba sempliċi li jista' jgħidha kulħadd biex fil-bidu tas-sena pastorali inħabtu l-bieb ta' Alla. Ir-repetizzjoni ta' sliema u tal-qaddisa flimkien mal-meditazzjoni fuq il-misteri ta' Sidna Ġesu Kristu jenuna nikkalmaw u nikkomunikaw ma' Alla flimkien ma' Marija Ommu u Omna. Mhumiex tant il-mezzi soċjali li qed jaqduna flimkien, imma l-Ispirtu Santu u l-fidi u t-talba waħda tagħna. Ejjew nitolbu għall-Knisja kollha f'Għawdex biex il-mulej iwettaq fija kull ma hu qaddejs, itejjeb fejn hemm it-taħsir u jagħti spirtu ta' ferħ fejn hemm in-nuqqas ta' ħeġġa. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
urina li inti jomna, għalik isma it-talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Di kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġina saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kien fil-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima,
Inti jomna għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misterju minn tal-fer. Meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Oħsna kuljum atina aħfrilna dnubietna, kama naħfru li minnu ħati għalina. Ma daħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mit-tanjamna. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slema lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, ġabalina mit-inbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem, qrib għal dejjem ta' dejjem Amen. li jomna għallik isma talbtana dak li twil tal-lina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwaħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem.
Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dak fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna, għalma nafru minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġri, iżda ħlisna mid-denja. Nima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Nima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlopalina midinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Santissima, urina l-inti jomna għalik isma talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijek,
imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għalina biex ikun fidem bħalna. Oġġu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u ġenera ruħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tal-fer. Meta Sidna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputi mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun l-ġisint kif fis-sema jibda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru li minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Ħaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. għalina ridku bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħliena tiegħek. L-ewwel misterju minn tad-dawl, Sida Ġesu għammet fi xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri saltnatek kull li trid kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrinna dubitna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja minnija l-malajmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja minnija l-malajmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-malajmijak, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Ben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jomna, għalek ismat tal-btana, dak li twilet għalina u rrid tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubietna, eħlisna minn tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta sidna Ġesu Kristu tiġtakana. Nissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritient kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrilna d-nubietna bħalma nafru minn ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlesna mid-dem. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal- Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab issa u fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewta. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewt għanammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem ammen. Urina li inti omna, rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek, frilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn tal-ħnija tiegħek. Tielet misterju tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Naħfru li minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen.
السماء ورينا اللي انت يومنا عليك اسمها طلبتنا داك اللي تويت علينا ريت يكون ابنك بحالنا وجسوتي اغفرنا ذنوبنا لسه من نار الانفان والجنة الربح كلها لأكتر داوك اللي عندهم بزون tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl. Meta sir Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritient kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfir lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost nissa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Jomna, għalik jisma it-talb tagħna, dak li twilet għalina li tkun ibn tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U ġenna l-arwaħ kollha tal-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema u hekk di fl-art.
Slima għalik Marija bi grazzi mimlija s-Sigur miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bi grazzi mimlija l-mlej miegħek, immirkenti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Meta Sidna Ġesu Kristu talab fil-ġnien taż-żebbuġ u wera l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tibbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Tismorina l-inti jomna li jisma t-taltana, tismu twilet għalina li tikum bnidem bħanna. Orsu tijie għaffrinda d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-rebeħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżon neħnina tijek. Il-ħames misteru tal-batija, meta sidna Ġesu Kristu wara li ġi kundannata għal-mewt kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina li jinti fis-smawiet jitqaddas ismek tili saltnatik, ikun li trid kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni jammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa bilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen.
سليم عليك مريا بالجراتيا مملية المليمية كمبرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتية قدسو قديسة مريم ملت لقلينا بدنبين السو في السياة الموت تنمن سليم عليك مريا بالجراتيا مملية المليمية كمبرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتية قدسو قديسة مريم ملت لقلينا بدنبين السو في السياة الموت تنمن سليم عليك مريا بالجراتيا مملية المليمية كمبرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتية قدسو قديسة مريم ملت لقلينا بدنبين السو في السياة الموت تنمن سليم عليك مريا بالجراتيا مملية المليمية كمبرك انت فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتية قدسو قديسة مريم ملت لقلينا بدنبين السو في السياة الموت تنمن Gloria للمسير للبنر للسبيرتو سانتو كيف كم البدو السو دايم ويبقى دايم تدايم امين Isma t-talb tagħna, Ġesu twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta sidna Ġewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, minbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina u li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. tal-glorja. Meta sidna Ġesu Kristu wara li ttella s-sema bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna dak il-jum għatina llum, għafrilna dobietna bħalma nafru minn ħati għalina, daħalniex fi tiġrib iżda nista' mid-dinja. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien fil-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Urina l-inti jomna, għalik jisma t-talba tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, aħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja. Meta sitna Marija mtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem, ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, itlob għalina. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qajt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza Verġni tal-Verġni. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om mu verġni. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Verġni kollok għaqal. Itlob għalina. Verġni li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Verġni li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Verġni kollok seta. Itlob għalina. Verġni kollok ħnina. Itlob għalina. Verġni dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bieb ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna li tolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu flimkien. U Alla tagħna nroddulek ħajr għar-rigal ta' dan iż-żmien li qed tagħtina. Ejna narfu li int missier mimliħnina u li aħna wriedek il-maħbuba. Inta s-sew tieħu ħsiebna.
Tallinix inħossuna minn sija minnek meta nersqu lejk ħerqana nitolbuk tgħinna. Int tilqana kif aħna. Tallinix inħossuk il-bot minna meta narfu kemm aħna dajfa u nsibuha bitqila biex naċċettaw lilna nfusna. Int taħfrilna ħtijietna. Tallinix inħossuk inkurlata għalina, imma lanqas li naslu biex nitilfu kull sens ta' dnub. Int ħobna bimħabba kbira, tħallinix ninfirdu bejnietna minħabba pika, ejra u mibeda. Int bat li l-istess ibnek biex isir bnidem bħalna, tħallinix niddisprezzaw lil xi ħadd jew lil xi wħud minn ħutna jew inqisuha minqas minna. Int bat li l-ibnek biex imut għalina, tħallinix nfittxu l-ewwel l-interessi tagħna jew tal-familji tagħna. Int bat fuqna l-Ispirtu Santu li daħħalna fil-Knisja, tħallinix ningannaw irwieħna u naħsbu li nistgħu nemmnu fik jew niltaqgħu miegħek mingħajr komunità li temmen. Ġesu ibnek tagħna lill-Ommu Marija bħala omna, għatina li nisimgħu tidwi f'widnejna f'moħħna u f'qalbna l-istedina tagħha. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Amen. Min qalbi nixtieq nirringrazzja lill-koordinaturi kollha ta' din it-talba dioċesana, is-Sur John Paul Ċefaj, Martu Jacqueline, is-Sur Francesco Pio Attart, Father Daniel Sultana. Nirringrazzja lill-kor, nirringrazzja l-kappillani kollha flimkien mal-volontiri tal-parroċċi tekniċi li ħadu ħsieb jikkoordinaw dan it-talb flimkien. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
B'dawk l-aħħar noti minn fom il-membri tal-Kor Dioċesan taż-Żgħażagħ naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta, xandira storika għall-ewwel darba 15 il-parroċċa fl-istess ħin inaqdu flimkien għal xandira sabiex nitolbu flimkien it-talba tar-Rożarju Mqaddes lill-Omna Marija. Tlabna għas suċċess spiritwali tal-pjan pastorali illi l-Knisja f'Għawdex qiegħda tibda tgħix f'dawn il-ġranet. Pjan pastorali illi irrid idaħħalna aktar anki fl-importanza tat-talb bħala komunitajiet insara. Nirringrazzjaw minn qalbna lil daw kollha li jagħmlu din ix-xandira possibbli. Ippermettuli inżid ma' dak illi diġà esprima Monsignor Isqof u fisem l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja u Djoċesi ta' Għawdex illi ikkordina din ix-xandira. Nirringrazzja minn qalbi lit-tekniċi kollha fil-parroċċi, il-volontira, il-qarrejja, il-Kor Dioċesan taż-Żgħażagħ ta' direzzjoni ta' Dorien Portelli, Bejmi Rapa fuq l-organi. Imma fl-aħħar iżda mhux l-inqas lil ċefaj Audiovisuals illi għamlu possibbli b'mod tekniku din ix-xandira. Din kienet xhieda ċara ta' ħidma flimkien illi bħala Knisja nistgħu nagħmlu anke fuq dan il-livell u fuq livelli oħra. Nirringrazzjaw lilkom fuq kollox illi segwejtuna, tlabtu magħna u nistednukom sabiex tkomplu ssegwu dak kollu li l-Knisja f'Għawdex se tkun qiegħda tgħix matul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin fil-pjan pastorali dioċesan. Inselmu lilkom illi segwejtuna permezz ta' YouTube u Facebook jew fuq il-paġni rispettivi tal-parroċċi kif ukoll lit-telespettaturi ta' Shake Television. Ma tfadilna xejn ħlief mis-santwarju ta' Pino minn taħt il-ħarsa ta' Omna Marija, Sultana tal-Familja. Insellmulkom u natukom il-lejla tajba.